Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħoti eżies inġbarna biex jiċċelebraw din l-Ewkaristija. Intom mid-djar tisimgħu din l-Ewkaristija tipparteċipaw b'mod spiritwali. Nawguralkom il-ġurnata tajba, imma nidħlu l-ewwel nett qabel xejn fil-preżenza ta' dan Alla li sejħinna biex jiċċelebraw din il-Qudiesa, narfu li għandna bżonn il-ħnina tiegħu u nitolbuh maħfra. Nistaqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt id-dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għaliex aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek, ħalli noġbuk fir-rieda u fl-emil tagħna. U dan nitolbuh dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien ġara li Nabot, raġel minn Ġeżrael, kellu qalqa ta' dwieli f'Ġeżrael ħdejn il-palazz ta' Ahab, sultan tas Samarija. U Ahab qal lil Nabot: Għatini l-qalqa tiegħek ta' dwieli biex nagħmel minnha ġnien tal-ħxejjex billi qiegħda ma' ġenb dari. Floka nagħtik qalqa oħra ta' dwieli aħjar minnha. Jew jekk jidhirlek li jkun aħjar, nagħtik flus b'kemm tiswa. Iżda Nabot wieġeb lil Ahab: Iħarisni l-mulej milli qatt nagħtik wirt missirijieti. Ahab mar id-dar bil-buli u bdadija fuqu minħabba fil-kliem li Nabot il-Ġiżraeli kien qallu: Ma nagħtikx wirt missirijieti. Mar jimtet f'soddu, dawwar wiċċu u ma kil xejn. Resqet lejh martu Ġeżabel u staqsietu: Għala int bil-buli u ma trid tikol xejn. U hu wieġeb:
Jien kellimt lil Nabot, il-Ġizraeli, u għetlu, għatini l-għalqa tiegħek ta' dwieli bil-flus kemm tiswa, jew jekk jidirlek li jkun aħjar, nagħtik għalqa oħra ta' dwieli floka. U hu wieġeb, ma nagħtikx l-għalqa tiegħi ta' dwieli. U martu Ġeżabel qartlu, issa int trida ta' sultan fuq Iżrael? Hu xi ħaġa tal-ikel u tieħu r-ruħ. Jiena nagħtilek l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot, il-Ġizraeli. U kitbet itra f'isem Ahab u s-siġillata bis-siġil tiegħu. U l-ittra batita lix-xjuħ u lill-kbarat li kienu jagħmlu ma' Nabot fil-belt tiegħu. U fl-ittra kitbet u qalet: Nidu sawma u qiegħdu lil Nabot f'ras il-kotra. U qiegħdu 2 min-nies ta' qattani biswitu biex jiġdu kontrih u jgħidulu dajt ballaw bis-sultan. U mbagħad oħorġuh u ħaġruh sa ma jmut. In-nies tal-belt tiegħu, ix-xjuħ u l-kbarat li kienu jagħmlu fil-belt tiegħu, għamlu kif batet tgħidilhom f'ritra Ġeżabel. Nidew sawma u qiegħdu l-Nabot f'ras il-poplu. U ġew 2 min-nies mill-ar u poġġew qudiemu. Imbagħad dawn in-nies mill-ar xlew lil Nabot quddiem il-poplu b'dan il-kliem. Nabot seħet lill-Alla u lis-sultan. Ħaġruh barra mill-belt, ħaġruh u miet. Malli dan batu jgħidu lil Ġeżabel. Nabot ġie mħaġġar u miet. Meta Ġeżabel semet lil Nabot ħaġruh u miet, marret tajt lil Ahab: Qum u hu l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot, il-Ġizraeli, li ma rridx jagħtilek bil-flus. Nabot m'għadux ħaj. Miet. Malli Ahab sama li Nabot miet, qam u niżel jieħu f'idejh l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot il-Ġizraeli. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Mulej, għati każ it-tnejjid tiegħi. Flimkien? Mulej, għati każ it-tnejjid tiegħi. Mulej, għati widen għal-klimi. Għati każ tat-tnejjid tiegħi. Isma' l-ajat tat-talb tiegħi, sultan tiegħi u Alla tiegħi, għax lilek jiena nitlob. Flimkien? Mulej, għati każ tat-tnejjid tiegħi. Għax int m'intix Alla li tħobb il-ħażen. Il-ħażen ma jsibx postu għandek. Ma jifqux il-gburin quddiem għajnejk. Int tobot kull min jagħmel id-deni. Flimkien? Mulej, għati każ tat-tnejjid tiegħi. Int teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmelhom il-mulej. Flimkien? Mulej, għati każ tat-tnejjid tiegħi. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawallu l-ieħor ukoll. Ollu l-min ikun irid itellek il-qorti u jeħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġġalek timxi miegħu milu wieħed, mur miegħu 2. Għati lil min jitolbok u iddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu.
Ħoti eżis, illum il-Vanġelu huwa qiebes ħafna biex nipprattikaw fil-prattika, imma bl-għajnuna tal-Ispiritu u bit-talb nistgħu natwawh fil-prattika. Il-Mulej qed jgħidilna biex ma npattux, biex naħfru dejjem, biex inkunu bħalu. Il-Mulej huwa imħabba perfetta u dejjem il-ħin kollu qed jaħfrilna, qed iħobbna l-ħin kollu. U anki aħna rridu nimmitaw id-dan Alla missiena li qed iħobbna billi aħna nħobbu u nħobbu l-proxmu tagħna. Importanti ħafna li t-tpattija li ħafna drabi tiġina bħala stint, imma rridu nikkontrollaw l-istinti tagħna biex aħna nkunu nistgħu nimxu il-qoddim fit-triq fil-ħajja mhux biss nisranija, imma il-ħajja ta' bnedmin li aħna. Aħna l-bnedmin marbutin b'rabta ta' mħabba flimkien u għalhekk rridu nħobbu li xulxin, naħfru li xulxin, ngħaddru li xulxin. U jekk xi ħadd jagħmlilna xi ħaġa li fajnejna tidher li hija nuqqas jew ħsara, irridu naħfru. Ġesu mhux qed jgħidilna min itik daqqa ta' pon jgħidu tieni daqqa ta' pon oħra ta', imma qed jurina kemm huwa importanti li naħfru anki il-min iweġġana, il-min iweġġana il-qalb tagħna, min jagħmlilna ħsarat, aħna rridu naħfru għax aħna insara. U hemmhekk tidher il-vera vokazzjoni tagħna ta' nsara li qed tiġi attwata fil-prattika, fil-verità, fir-realtà, b'mod tanġibbli, billi aħna il-proxmu tagħna naħfrulu u nadruh ukoll hekk jonqosna. U jekk aħna nonqsuh, aħna ukoll inħallu lil ħaddieħor jaħfrilna għax ħafna drabi is-supervja titla' rasna u ma ħallux laqqas lil min irid jitlobna skuża biex aħna naħfrulu. Irridu naħfrulu wkoll. U aħna naħfru lill-proxmu tagħna biex inkunu verament aħwa ta' xulxin u lied tal-istess missier. Ħoti eżies, ejjew issa b'umiltà irresqu it-talbiet tagħna lill-Mulej Alla tagħna, aħna nafu li huwa b'umiltà jismana u għalhekk wara kull talba ngħidu għenna Mulej. Għenna Mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex il-qawwa tal-Ispiritu Santu issaffija u tagħmilha dejjem aktar xhieda ħajja ta' Kristu. Nitolbu. Għenna Mulej. Nitolbu wkoll għall-ħaddiema sabiex fil-ħidma tagħhom ifittxu aktar is-solidarjetà mill-profet u l-karriera. Nitolbu. Għenna Mulej. Nitolbu wkoll għall-familji tagħna sabiex ikunu dejjem miftuħa għal minu fil-bżonn. Nitolbu. Għenna Mulej. U fl-aħħar nett nitolbu għalina l-koll sabiex fuq l-eżempju tal-Mulej nkunu dejjem aktar ġenerużi u konna ħniena mal-oħrajn. Nitolbu. Għenna Mulej. U Alla tat-tjieba li tieqaf ma' min jittama fik, għati lill-poplu tiegħek li jitqawwa dejjem bl-imħabba ta' ibnek li jingħata għalina u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn id-dejk sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, dawn id-doni li qegħdin noffrulek inta milhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġissimna ikunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għaliex jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma li jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja kollha tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewwiet u l-art fiha bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej. Inti il-lajn ta' kull dussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek sabiex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien sejjer biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U hekk ukoll wara l-ikla Ġesu ħa il-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fel ħel-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien tas-Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u il-kalċ tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem minn dan il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħennu kollha lina nitolbu, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazzalhom ta' Alla Marija, tal-Arustaħa San Giuseppe, tal-Apostli u tal-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U bħal aħwa, issa ngħidu dik it-talba lil Mulej Ġessu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġġib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina u l-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġessu, int li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija is-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġessu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħala aħwa nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġessu, danu il-ħaruf ta' Alla il-ħaj li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħajn dawk li ġew mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek u mulej li bih aħna tqarbilna huwa s-sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li ju iġġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej ma'kom U miegħek ukoll. u jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi u l-imħabba ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina, li inti omna għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-feħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, istaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek,
nbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina urid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubitna, jaħrisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, steħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrina d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Bissina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek,
inbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubit neħlisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missina li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, kolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina u ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nikbu u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawallejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u lina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek
o ħanina o Pija o Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisu Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa, missina li inti fis-smewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għattijom u mulej il-Missier ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jisruħ fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħarraqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tal-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta'ala li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta'ala li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta'ala li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, nitolbu. Għati linna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlussin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu li ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraġnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema.
Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult għaddet Giuseppi kummissira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. Litanija qasira tal-qaddissin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għala li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.